Sa tmiem is-sena d-dieħla il-Qorti ta' Malta se jkollha 3 awli ġodda fejn il-ġudikanti jkunu jistgħu jisimgħu il-każijiet. Dan permezz ta' relokazzjoni ta' parti mill-arkivji tal-Qorti Ċivili, tal-Librerija u ta' kmamar li kienu jintużaw għat-taħriġ. L-awla l-oħra se tieħu post dak li s'issa kien jintuża bħala l-uffiċċju tal-Prim Imħallef. B'hekk b'dan investiment ta' 750,000 euro, il-Qorti se jkollha total ta' 27 awla joperaw. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici stqar li dan ifisser li se jinstemaw iktar kawżi, jinqataw iktar sentenzi u għalhekk id-dewmien li dan il-Gvern qed jindirizza bis-serjetà se jkompli jonqos. Li inti toħloq awli ġodda f'binja li hija żgħira, binja tal-qorti li hija żgħira, hija sfida li ħanet nelbuha billi ħriġna mill-qorti sezzjoni importanti tal-arkivju, issa qiegħed il-Furjana f'post adattat sabiex bekk noħolqu mhux biss dawn l-awli immanka faċilitajiet ġodda moderni kif jixraq iż-żmien tal-lum fosthom librerija state of the art u kif ukoll anka training room facilities kif jixraq iż-żmien tal-lum. Fi żjara fuq il-post wieħed jinnota li x-xogħol għaddej b'ritmu maġġel, madankollu qed isir breqqa biex l-operat tal-awli eżistenti ma jkunux disturbati. Il-Ministru Bonnici fakkar li skont il-Justice Scoreboard li tikklassifika l-andament tal-qasam ġudizzjarju fil-pajjiżi Ewropej, pajjiżna għandu l-akbar ammont ta' avukati għal kull persuna, iżda l-inqas ammont ta' membri tal-ġudikatura. Għaldaqstant kif kien ilu jinsisti b'mod konsistenti, hemm bżonn li jiżdiedu l-membri tal-ġudikatura biex jintlaħqu il-livelli Ewropej. Fejn jidħol investiment strutturali, il-Gvern investa wkoll f'żewġ liftijiet ġodda biex l-awli ta' fuq tal-qorti ikunu aktar aċċessibbli għal kulħadd.